Dan il-program u adattat għal-Koleta. Nixxieq nirringrazzjaw lil World Marketing għall-affarijiet tal-kċina, Snow White Meat and Poultry għall-laħam u t-tġieġ, Connie's Fish Shop għall-ħut, Big Fresh għall-ħaxix u l-frott, Good Health Foods u għall-prodotti l-oħra lil Scott Supermarket. Nsemmilkom nilqakom biex tkunu miegħi għal din is-sija ħanew se nippreparaw għal din il-ġimgħa. Nistgħu ngħidu li għandi ftit riċetti sempliċi imma żgur se joġbukom. Jiena dan ngħid grazzi lil dawk kollha li għajnuni intella l-programm bħal Snow White Meat and Poultry tal-Imġarr, Connie's Fish Shop ta' San Pawl il-Baħar, Big Fresh għaxejjex u l-frott tal-Mosta, il-Good Health kif ukoll Scott Supermarket ma Malta kollha għall-groceries. Jiena ngħid grazzi kbira lil World Marketing għall-Għodda għaliex jiena ngħid li l-Għodda tilha ploba importanti. Nistgħu ngħidu li l-Għodda hija nofs dak kollu li nagħmel jiena il-ħin li ninvesti biex nipprepara joħod lin-nofs biss. Għaliex għax għandi sistema waterless, għandi il-Grillioso, il-Nutrimix, il-Ronic, insomma, dawk kollha li qed jaraw il-programm qed jaraw l-Għodda tiegħi jgħidu veru. Għax bis-sistema waterless vera nħaffu l-proċess peress li għandhom it-termic base għandek iċ-ċans jibqa' jsajjer. Fatti qed inbexxaq ftit lagħtu għandi n-nar baxx qed ninsajjaraw. Hawnhekk diġà bdejt nipprepara ftit noqta t-tġieġ u magħhom ħanżil ftit ħaxix. X'qed nagħmel ftit ilma, onuq, karfus, basla u t-sunnarija kbira. Nħalli ħessir jgħali, kiku għedha d-dan nħalli ħal-madwar jgħena id-dak sija sija u nofs narbax u jkolli l-aqwa stok ta' t-tġieġ u dak li jtnamen. Meta jgħena mbat l-lesti jgħalli ħiksax u kiku għedha d-dan namlu flies cubes u għem nifrizom u nista npoġġjom ġoboros nikteb xinuma u mertarrit l-istok għandi l-est għamiltu jgħena minar merħxej bit-tġieġ, blonuq ta' t-tġieġ li żgur ma tonfoqx ħafna flus imma jkollok l-aqwa stok. Għandew ftit koxox ta' t-tġieġ, għamiltom bil-għadma din id-darba. Sewa. Neħilhom il-ġilda. Issa li ħan nagħmel huwa. Nferrex ftit. Karotti. Ikla f'dix wieħed għan għamil. Kollox imsajr bil-fwar. Ħajkolli ftit basal u tew. It-tew nista' nħalli sħiħ għax vera jiġi toma tajba. Ftit basal li qattajtu f'biċċiet. Fistrixxi, hekk fett li nagħmlu llum. Ingerf xi ħnaqra hekk. Ħajja t-toma. Hawnhekk għandi ftit paprika. Vera tagħmel toma tajba l-paprika daqs marfa paprika. U għandi ftit piżelli. Piżelli l-luma u piżelli friska tista' tqaxxara u tuża. U mbagħad ħanżit ftit bżar, melħ u ħwawar, jekk qed trid inti. Melħ u bżar, melħ mhux ħafna x m'għandek bżonn. Meta inti ħassajer bil-fwar, melħ mill-inqas. Ngħidu hekk. Daqs nofs kuċċarina huwa jkun biżejjed, daqs hekk għandi daqs nofs kuċċarina ftit melħ hekk żgħir. Daqs hekk biżejjed, ftit ħwawar, daw il-ħwawar favoriti tiegħi, l-Italian Herbs. Grazzi għal Good Health. U nagħmlu ftit bżar iswed. Ħafna qaw minnkom tħobbu l-bżar iswed bħali. Allura ħan nagħmlu ħnaqra hekk. Issa jiena ħanżid tikka żgħira żejt ta' żebbuġa. Da, xej zejra jek. Staħzbu. Ikla sabiħa vera. Don't forsi 5 minuti prepara. Naħseb l-ħaxix u nqaxxar u kollox 10 minuti kollox. Nalqu l-għatu. Impoġġuh fis-sik vaper. Allura bekk il-fwar ħajdur mi uħi jibda jisir. Nixal. U nalaq. Ek, il-sik vaper baqa nadif.
ħajsajja l-ittiġġ bil-fwar, għaliex hawnhekk ħanamlu l-ilma, hawnhekk ħajbda jsir bil-fwar, jibda jsir il-laħam u hemmhekk għandi il-laħam ħajġik morbidu. Tajjeb anka biex titma' il-babies. Ħanżidu ftit ilma. Kif ħanżidu l-ilma? Fil-ħendil għandi fejn żiet l-ilma dan is-sigva per dan is-sigva per vera joġobni u vera utli. 2-1, 4-4-3-7, ktit issaqsi aktar fuq dan is-sigva per hemm nies esperti fil-world marketing li jistgħu jispjegawlek aktar fid-dettall minni. Issa għadda viċċin il-grillozo u fil-grillozo għandi xi ħaġa ssir qed nixwi. Qed nixwi bżaru aħmar ħelu. Tittixwieħ sew, tittiskura kif innu hawnhekk araw. Hawnhekk għandi l-bżaru li tinħallih jiksaħ u jitqaxxar. Ġili għamilna flimkien. Da nagħmlu ħmar insalata li għandna biex nippreparaw illum. Għalluh naqra ma' ġemp. Issa ġol grillozo ħanamlu mix grill. Mela, l-ewwel ħaġa li għandi. Adesso ftit nagħmlu ftit spazju. L-ewwel ħaġa li għandi huwa filett tal-majjar. Dal-filett tal-majjar ħanqattaħ biċċiet, ħanqattaħ biċċiet daqsxejn ħoxnin hekk. Issa l-majjar ħanagħmlu fuq l-iskaffa ta' isfel. Da jiġi tajjeb ħafna dal-grill. Il-grill jogħol hekk joġobni x għandu żewġ kafef tista' tagħmlu minnha ħafna problemi. Issa. Hemmhekk għandi il-filett tal-majjar invera joġobni. U hekk għandi t-salzetta tal-malti, biċċa t-salzetta tal-malti hekk. Tajjeb, issa nagħmlu x-kaffa ta' fuq. Issa hekk għandi dat-tiġġieġ li ħanħallihom bil-ġilda, bil-għadma bil-ġilda ħsinnihom tajjeb biex tajnihom. U għawwek, moħni mistri, grazzi għal Snow White Meat and Poultry. Għax, it-toma vera toġobni. Ek, issa għawwek għandi ftit salzetta tal-malti għattaw biċċiet. Nekta ħagġa joġobni għax ma tantx mila dat salzett. Vera joġobni. U barbecue hekk. Imbagħad għandi żewġ. Għandi żewġ. Korn on the cob mhux nitfgħuhom għalissa, nibdew nsajru l-laħam, nitfgħuhom wara xi nofsija jsir għaliex, għax dan ħalli sija fuq temperatura ta' 150 sajer bil-mod. U hu naqra ħin sija. Ħalli bek il-laħam isilek tajjeb, speċjalment it-tiġġiex minn mal-għadma. Dan fawh minn hawn ftit ieħor. Mela għandna t-tom, il-basla u l-butir. Sa hekk għandi l-faqqieħ, jieħob nqattaw bidejja hekk. Il-faqqieħ. Ma nħobux ikun eżatt. Issa din l-aktar ħaġa xogħol importanti li meta jsir il-faqqieħ il-likwidu li jaħroġ minnu irid jixxotta. U mbagħad nibdew inżidu r-ross. Jien diġà sajjar tir-ross nof sajran u mbagħad inżidu ftit ftit stok tat-tiġġ. Hekk biżejjed, nħawdu, nħallu ħsir. Dik hija l-ewwel teknika. Ħanalqu l-borma, ħallu ħsir, aħmorru fejn in-Nutrimix. Fejn Nutrimix għandna il-pitcher ta' Nutrimix. Nżidu l-faqqieħ li fadlinna. Għan namlu t-salza tal-faqqieħ. Hawnhekk għandi l-istokk. Nistgħu nużaw il-ħaxix li għandna, xi l-ħaxix dejjem tajjeb. Jiena naħu gost nuża l-ħaxix. Għan
عند الكاروت البصل والكرفوس نعمل طومة طيبة ونزيد فتيت من الستوك بس هيك الستوك يكون نزل من فوق النار ما تستاش تزح في النوتري ميكسر اش نعمل نزيد فتيت الماء نجيبو فتيت الماء تاع النمبوس خليه يكسر الفيتر نعلقو ونتوه زوج منوتي بس زوج منوتي وهيك عنا المشرومز الصلصة تاع المشرومز لستا هنزيدو فتت كاشيو ناتس ونرجعو نتنو فتت وهيك عنا الستوك تاع مشرومز اللي هو الصلصة يعني دولا هيك فلمكن مال كاشيو ناتس امني هي قاعد فلمكن جينا زيك كريمة وسا هنراو كيف صار لنا الفقيح الفقيح الشطة طيب رايت اسا كل ما ريتي هنا نقبط فتت روس اللي سيارتو نوف سايران هو روس اسمر ونهلتو مال الفقيح هلو هسير فتتك خيهو التومة مش هفنا هين ما هيكون هين بالزيد بشو التومة عشان دي اول دي فتت سبيناتشي لكل مريت هو بالسكينة اتخف بتشتزار ما مش هرفي زايرة هفنا هفنا شي ستنشترو بسا سمك الاس السنة بدل السبيناتشي مزيدة فاتش لهفنا مش تعملها بصل توم بوتير فقيح سبيناتشي وكاشيو ناتس انا كم جيت كريموزا ديك هتعملها طومة طيبة الكاشيو ناتس بالفقيح وعندي الستوك تاع التجيج نلقو ونهلو يصير الموت المدوار 20 minuta. U ekku għanna l-ħalib tal-lows lest tunselmu l-Kler. Kif inti, Kler? Ejba, ninsi. Jiena nuhu gost ħafna nintroduċi il-Nutrimix meta jkun hawn inti, għax li solvit li ħafna problemi. Waħda minnhom hija tal-ħalib. U sirt li anka meta mmur norna kafe barra nieħu l-ħalib tal-lows, għax vera jiġi tajjeb il-ħalib mal-kafe u ma te vera ġi tajjeb. Għal kemm ġi sabiħ. Kull ma nagħmel 25 lewża, issa jekk inti tħoss li fih wisq lews, tista' tnaqsu kemm trid inti. Kemm jiġi sabiħ Kleru? Ekku. Jien nagħmel il-krema bih dak. Nagħmel kollox bih. Anke meta trid inżid forsi nagħmel xi għaġin bil-bajt u l-krema. Mhux tinżid ftit ħalib nuża minnu, vera jogħġobni. Ekku. Dejjem skont il-gost. Imma kif ikollok xi ħadd mhux tejjeb għal jekk il-familja. Eżatt, naturalment, iva ninsi dan huwa ideali għal minnu lactose intolerant, il-ġisem tiegħu ma jistax jiddiġerixxi t-sokkor tal-ħalib. Għal minnu intolleranti għal-ħalib ukoll għall-proteina, l-whey u l-każejn għax mhux bil-forsa t-sokkor, u bekk naturalment inti tkun qed tagħmel sors ieħor ta' ħalib li huwa għoli xorta fil-proteina. Però għandek minus dak il-prodott li ma jaqbilx miegħek li għandu tajjeb ukoll m'għandux xi ħamsa turat. Tajjeb nafu li l-ħalib peress li huwa l-oriġini tal-annimal, tajjeb hemmx xi ħamsa turat, ovvjament tista' tieħdu skimt li jkun fiha mont inqas, però hekk iktar moħħok kwiet
jiet forse għal-persuna li għanda l-kolesterol u triglycerides għoljien li jinti għetnaqqas l-ammod. Li jem tajjeb ninsi u tajjeb li najdowġi li jednija li jinti għet tamil xaħġa, tamila dak il-ħin friska u tikkonsma. Naturalment, mux pal-meta ħadix li prodott lest mis-supermarket li għal-kem forse ħadiju l-istess beneficju, pero ħajkollok plus il-preservativi. Issa, l-ammont tal-lews, jina u għek namin soċa 25, noħroċ jisu litru, jina jdu għek. Kem persuna jtiħu lews kull-jum, jina, kem nistaniħu minn dal-ħalib li fi 25 lews? Nistan naqqas, nista għamela 10, ma jġa għafif. Eżattament, naturalment, il-persuna tista zitt it-tikness tiegħu skont il-likes u d-disa u tista tnaqqas it-tikness tiegħu billi tagħmel inqas ammont tal-lows. Tajjeb li ngħidu u ġieli tkellimna fuq il-lows ukoll li il-lows in ġenerali għandhom ix-xaħam li huwa benefiċċju għas-saħħa, ix-xaħam li jbaxxi il-kolesterol ħażin l-LDL, il-low density lipoprotein u jolli ix-xaħam it-tajjeb l-HDL. Jiġifieri inti tkun qiegħda tagħmel u tgħin xi ħaġa s-saħħa. Tajjeb li ngħidu li l-almonds u din hija xi ħaġa li hija interessanti ħafna huwa li fil-magnesium Nancy u l-magnesium jirrilassa l-muscle. Alla persuna li forsi tbagħti mill-insomnja, tbagħti li ma tonqoġ bil-lejl jekk tieħu forsi tazza ħalib filgħaxija li ġejja mill-almonds tajjeb inti tkun qed tgħin biex inti l-ġisem tiegħek ħajrilassa ma jibqax anzjuż, ħajjasal f'dak l-istat biex naturalment tkun tista' torqod raqda ħjar. Tajjeb li ngħidu l-irqad nieqes jew inkella l-insomnja f'dan il-ġen fl-istress tad-dinja tal-lun hija xi ħaġa li hija ssiba frekwenti fin-nies. Allora meta inti forsi tipprova din il-ħaġa li ħatejnek biex inti ħatieħu raqda aħjar u tieħu il-good rest li ġisem għandu bżonn naturalment tkun qed tagħmel benefiċċju tajjeb. Anke l-gexxi u nazzu. F'dak il-każ, jew l-istess ħaġa. Iva, però l-almonds għandhom ammont ta' magnesium li huwa għoli, li huwa iktar għoli. Iktar għoli. Pratikament huma l-istess, imma huwa iżjed. Huma l-istess. Meta inti ħatagħmel dan it-tip ta' xarbiet, tajjeb anke jekk inti forsi ħatagħmel xi smoothie in ġenerali, tajjeb inti tkun qed tgħin ukoll biex inti tkun qed tieħu xi ħaġa li hija sinjura fil-vitamini u fil-minerali u f'dawn il-nutrimenti li tajbin għas-saħħa. Waħda u nitkellmu fuq il-smoothies għax kif semmejt inti għadek kif għad smoothies hawnhekk inti daħal teħsef moħħex is-smoothies huma importanti ħafna għalija. Issa, ħana ħajt ħaġa ħaġa, wazajra, jiena, jekk jina qabel ma norqot, nħot tazza ħalib tal-kexxu nasar tazza ħalib tal-lews, u nagħmel lews kemm nixtieqin, per 10 flok 20, jiena 20 ma nħodhomx f'darba, għandek litru. Eżattament. U jiġi tajjeb. U nżidu ftit għasel u norqod biha tazza tajba hekk flok tazza tex taħseb inti dwar. Ekku, naturalment jekk inti ħad tagħmilha iktar attraenti u inti tixtieqha u jew inti tixtieq xi ħaġa iktar ħelwa, m'intix ħad tagħmel żball. L-importanti li ma tieħux eċċessiv, l-għasel għandu anke properties tajbin għas-saħħa anke forsi minbagħad bil-katarru jew inkollha forsi b'xi sola, però ovvjament mobbi bil-kalorji wkoll taż-żokkor. Jiġifieri jekk jiena nista' ekku, jiġifieri jekk inti qiegħda fuq dieta jew inkella jekk jiena nista' I can do without it, ma naħsibx li hemm għalfejn. Jekk forsi qed niddiljaw mat-tfal u inti ħatamlilhom ftit għasel u daħatamilhom iktar attrenti jew forsi persuna li d-dieta tagħha x'aħna nitkellmu ħafna nensi fuq nies li għandhom biżejjed naturalment hemm l-estrem li ieħor nies li huma underweight jew inkella they struggle to pick on weight. Tajjeb għal hemmhekk dik il-persuna tkun qed iżżid ċerta kaloriji qed tagħmlu iktar attrenti drink u b'hekk naturalment ma tkunx qed timponi stress naturalment fuq l-istonku. Fil-programm tal-lum ħajkonna ċansa nagħmlu ċerta smoothies u waħda mir-riċetti hija pereżempju il-karfus. Very good. Inti għallimtni l-karfus kemm hu tajjeb għal saħħitna u tajjeb nitkellmu ftit fuq. U mi ħaltu ma xi lews pereżempju biex nagħtih it-toma iżjed pjaċevoli. Issa tal-lim tinħallat pereżempju karfus ma cashew nuts.
ixtaħseb dwar? Ekku, naturalment, aħna iktar maħna ħajrna xilna nħaltu, tajjeb, tkellmt fuq smoothies, iktar maħna ħajrna xilna nħaltu, frott, nuts, ħaxix, emmek iktar senserħu maħna li aħna qegħdin nieħdu l-kwota kollha tal-vitamini u l-minerali li għandna bżonn. U bekk id-drink tal-smoothie ħad jiġi a complete meal. Għaliex? Għaliex ħatilħaq l-ammont ta' proteina, tilħaq l-ammont ta' karbohidrati, tilħaq l-ammont ta' xi ħmijiet li huma tajbin għas-saħħa u bekk inti għandek a complete meal. Tajjeb li ngħidu ninsi li l-smoothie huma għodda f'idejna a valuable tool għall-persuna li titlef fil-peace. Għaliex anke r-riċerkaturina li jekk inti mitlet iklit tal-ġurnata inti ju substitute one. With a smoothie, inti jemmek tkun qiegħda tissodisfa lilek innifsek xorta. Xorta qed tilħaq il-kwota tal-vitamini, il-minerali u n-nutriment li jisem għandu bżonn b'inqas ammont ta' kaloriji. Tajjeb, jiġifieri ejja nibdew forsi f'dan iż-żmien kif qed tajjeb inti anke is-sajf wara l-bieb u nibdew ngħidu wara ma nagħmlux efforts kbar, ejja from the three main meals. Ejja nipprovaw we substitute one with a smoothie. Li tkun ovvjament healthy smoothie, mhux nagħmlu xi ġelat u daw l-affarijiet, biex bekk naturalment jiena qed ngħid li lin-nifsi biex innaqas l-intake ta' calories, però xorta waħda qiegħda sodisfatta. Jekk it-toma ma toġobniex dik that's the good thing. You always play it safe ma l-ismu. Jekk jiena it-toma moġbitniex, mela żid biċċa apple, żid biċċa banana, żid biċċa anything, peach, pear, xi ħaġa biex inti to enhance the taste, tagħmel it-tom iktar attrent u naturalment jiġi jogħġbok. Nsaqsik domanda forsi tinteressa l-dawk li qed jisimgħuna dalħin u jarawna. Il-Carrefour. X'inhu l-bżonn tiegħu li noħduh spiss? Ekku, naturalment il-Carrefour jidħol parti minn healthy lifestyle. Tajjeb, il-Carrefour huwa aħdar għal aħna nafu li dawk il-vegetables li għandhom a deep green color huma sinjuri fil-chlorophyll. Tajjeb, u dan jgħin ħafna fis-saħħa tal-qalb, il-Carrefour appuntu anke it's an anti-inflammatory properties li jgħin fejn hemm infjammazzjoni, jgħin ukoll anke biex il ġisem jgħinu fil-gatt tal-ġisem, fil-digestive system tal-ġisem, tajjeb, jgħin fil-probiotics, il-probiotics ninsi huma dawk il-bakterja li jinsibu fl-istonku fl-imsaren. Il-healthy ones, hemm il-healthy u l-unhealthy. Tajjeb, issa meta jiena se nieħu xi prodott palmu għall-Carrefour, tajjeb, li huwa għol ukoll fil-fibra, dan it enhances the healthy bacteria li jikbru to flourish u it suppresses the unhealthy bacteria. Allura huwa mezz kif inti tkun qiegħda tgħin naturalment in combination ma' frott ieħor, in combination ma' ħaxix ieħor, in combination ma' ingredienti oħra. Ma jfisser li jiena ħa nagħmel id-dieta tiegħi fuq il-Carrefour biss. Però ovvjament meta aħna ninkluduha l-antenati tagħna l-antiki kienu jżiduha mal-brodu Nancy. Tajjeb fil-fatt. Fil-fatt tat it-toma, tajjeb meta inti ħa toħodha nejja, inti ħa tieħu il-100% benefit tal-fibra u tal-chlorophyll u bekk naturalment tkun qed tgħin lilek f'dak li qed tiekol għas-saħħa. Jiena ġieli għamilta wkoll Carrefour u l-Arinġ. Ekku. Għax l-Arinġ għandu ċerta toma pjaċevoli u qawwi. Eżattament. U l-Carrefour su qawwi ma jiblendi għandha. Naturalment kif qed tajjeb inti għandu toma li it's a strong taste u you either love it and you don't like it. Jiġifieri jekk il-persuna ma tħobbix ma tistax tinkludija, però inti tista' tagħti u timmaskja dik it-toma strong biex bekk naturalment ir-riżultat li ħajkun aħjar. L-smoothies nensi jiena nemmen ħafna fihom għax it's a way of masking anke l-itfal meta tfal qiegħda weaning qed neħjhom minn fuq il-ħalib u tintroduċilhom is-solid food. Tfal li huma picky li forsi ma jħobbux frott u ħaxix. Inti tibda indirectly tinkludihom tajjeb xorta jkunu qed jieħdu bil-mod il-mod jibdew jidraw it-toma tagħhom. Dik provajta jiena għaliex meta nkunu il-Morta International Fair of Malta u trade fair grounds fis-sajf, inħobb nagħti samples jixorbu tazzi tax ma lajn nagħmlu bin-Nutrimix. U waħda minnhom il-ħogost hija meta nagħmel il-pitravi mal-ħalib tal-lows. Kemm toġobhom it-tfal vera toġobhom. Il-parents ngħidilhom li hija pitravi u ħalib tal-lows. Imma t-tfal jaħsbuh strawberries. Eżattament. Allura kulħadd ġej għalih. Għas namlu sokkor ta' xejn. Eżattament. Il-pitravi vera nara. Ekku, naturalment il-beets għandha toma ħelwa
għanda toma ħamra, kif edna nkaġġi inti għallimtni li ninkludu anka fil-kejki fil-ħelu. Tajjeb u bekk nevitaw artificial coloring, tajjeb u iktar ma tesperimenta, u iktar ma tdaħħal ingredienti, iktar ma inti tipprova kemm jista' jkun issib ingredienti forsi li ma tantx tużhom, tajjeb pereżempju l-kej li tiġini f'moħħi u dawn l-affarijiet li tant għandhom benefiċċju għas-saħħa, tant jekk inti tippreżentahom fuq plattak li jkun se joġbuħ li inti tista' naturalment bihom tilħaq lejn tiegħek biex qed tagħti ikla ħelti għall-familja xorta waħda. Grazzi, Claire. Jekk iridu nibqgħu nitkellmu nibqgħu nkellmu sada għax tant tamxem. Jien l-aktar ħaġa toġobni hija li nitkellmu fuq affarijiet li jiena nuża u inti wkoll. Li nsibu fil-kċina tagħna. Ħanajt l-aħħar ħaġa fuq il-smuti l-aktar ħaġa l-kulur, il-kulur huwa importanti. Eżattament. Ntaqgħu l-ġimgħa d-dieħla u grazzi Claire għal darba oħra. Għawek qattajt il-corn on the cob, neħtu ftit għax kważi lest il-mix grill, għanamlu daqsxejn il-corn on the cob. Bejniet u għek għan jishtew għaftit, da ma jħoxħin. Għan liftit mraq tal-lumi, nitfawfu t-tġi xnaqrek. Unħallu għisir t-tiħu. Importanti nisajru fuq nar bax, pero jħod il-nafti tħin għalli s-silmil malad ma tajjeb. Għanamlu barbecue, sos għalmal barbecue li għanna, għalmal laħam. Għannu zaftit spices, għandi cumin, paprika, tista' tagħmel anka smoked paprika. Għanna ftit mustarda, tant tagħmel tajje. Da tista' tippreparah u tħalli fir-refrigerator. Għawda ftit hekk. Issa nħallu s-sir mat-tewma xi t-tewma da ma saritx. L-spices hekk taqlihom jiġu tjeb. Mbagħad għandna ċ-cherry tomatoes, ftit għasel u ftit ħal apple cider vinegar. Issa jiena nuża għasel flok zokkor. Għanħallu ħisir ftit, mela għandna l-basal, it-tewm, żejt taż-żebbuġej u kellha butir kif joġob lilek. Taljhom isiru. Iżżid l-ingredienti kollha li għattilkom, tal-jom jeqlew ftit imba fl-aħħar żiet it-tadam. Ħanattu fl-aħħar nett meta t-tadam jinħall fl-aħħar nett inżidu l-għasel. Ħanal ftit ħassir it-tewma u nkomplu għaddejjem minn ftit ieħor. Hawnhekk għandi t-salsa li hija l-barbecue sauce qed issir tajjeb żiet it-tadam issa u mbagħad xilu n-nar. Kif issir it-tadam nżidu l-għasel u nista' nservi daqshekk kollox. Nagħlqu u għandi n-nar baxx. Ma issa broccoli vera sabiħa. Issa mmorru viċin sick vaper. Issa hawnhekk għandi sick vaper qed isajjar it-tġieġ bil-kontejner diġà għadda nofsajran. Issa li ħan nagħmel huwa ħan neħħilatu ħalli nofsajran ieħor. Isir minn ajratu. Eżammejt il-ġużis naturali tagħhom u issa ħajbqa' jsir dan il-mod. Hawnhekk għandi ċ-ċirku, nqiegħdu r-recipient ieħor fuqu. Hawnhekk għandi il-barbecue sauce. Nancy's barbecue sauce. Vera tajjeb, homemade. Naqra għasel. Għasel jon kella maple syrup, skont ċi tħobb inti. Għawat. Nħobbu bit-tadam hekk cherry tomatoes. Kif ikun għadu jaħraq. Lest. Fin-nar. Nħobbu l-basal, nħobbu biċċiet. U t-tadam u koll, jisek t-tit nutnu fil-ronik jew fil-nutrimix. Li ma jaġab nix mitħu.
ma da kull ħadd gosti. Għaliex ġmien. Sausage it-tiġġ naħseb li sar kollox. Saru żbieħu tajbin. Se jkien inti ħalleh fis-sħana fil-grilljoża, għalhekk joġobni l-grilljoża, xi huwa barbecue minnhom nifsu, eh? Jiena ħobb inħallih issa fis-sħana, kull ma nagħmel huwa nagħmlu inqas minn 100 u nħalli hekk. Hekk qed iżhom sħun, għandu rrieħ sħun bil-fenn, mhux ħajksaħ, allura b'hekk min tasa s-servis servi sħun. U bil-ħaxix. Għawek għandi ftit spring onions, għan t-fom daċċin fil-ronik. Ek. U għan zid ftit maħħom ftit ġews, mux kolla, ftit ġewsek. Tajib, issa għan zid ftit milħu għawar u ftit milħu bżar. Għan għamlu taħlita għal-man insalata. Għandil ħuwa warda u tal-Italja. Għandil ftit bżar iswet. Ftit zaħira mef. Da segli zejt. Nuk l-isti, issa. Nitħnu kollox. Ġew set namlu nejje, nassek tridu mitħun. Aw, skużaw, jekk tridu nkaljat, qabel ma titħnu tista. Ma nejje għamiltu ma tajba mal-spring onions. Tħantom komplit li hekk, tħantom kollha. Issa magħhom se nżid. Ndi dal-bajt. Ibes. Għattaw bieċiet ek. Memx organizzazzjoni. Għattaw bieċiet kif tixti int. Ek, tajjeb. Għawduħ ma dit taħlita ek. Sambat. Ħanġibu l-brokkoli li diġa saru bil-fwar. Aw hekk għandi l-brokkoli li diġa msajrin. Għalhekk joġobni da sigla biex isajra mal-ajr, eh? Għadu xejla tuħaw. Nġibu l-brokkoli. Sar brokkoli msajrinu l-esti. Unżidu għamma dit-taħlita. Unżidu għamma ta' jkuni ħarqu. Ħallihu t-toma tal-ġews. U l-spring onions u tal-ħwawa. Qed nagħmlu insalata tal-brokkoli. Tista' tkun tal-pastard anke di, eh? Dak lest ukoll. Inħawdu tajjeb. Mbagħad naqbad dal-bżar aħmar ħelu. U niftħu f'biċċiet. Il-ġews huwa favorit tiegħi għax huwa proteina tajba, allura ikolli moħħi mistrieħ li din insalata għandha ikla kompleta. Però għanna il-barbecue sauce, il-salata, u għanna il-laħan barbecue u koll. Għanna raw kif sarinna. Wow! Xi ġmien. Hekk nħu gosti nara. B'xi ħaġa vera, sempliċi, noħolqu xi ħaġa sabiħa u tajba.
ma tiċħafna xol, jina najdlu l-grilljoza huwa li jgħinek issajjer healthy fast food. Dak l-grilljoza. Meta jkollok il-mistedni d-dar, taqtax qalbek, uża l-grilljoza u kollox iġik tajjeb. Waħda mix-xarbet li jiena nissuġġerixxi u dejjem tisimgħuni hija l-arinċ li nħallih inqaxxu mill-qoxra u ħallih biż-żerrija. U għandi il-pitravi, kollok pitrava żgħira jew nofs tkun biżejjed. Nabdu ftit silġ. Hawnhekk għandi ftit silġ. Tħoġgħod bih f'dawn iż-żminijiet li ġejjin. Sajjena flokma noqot nixrob ħafna luminata għandi dik ix-xarba kull mara tinżidilha ftit in-nilma ħanuża ilma ta' Nimbus u tanti nkonvinta bis-sistema Nimbus li jiena nħoss li inti għandek iċ-ċempel u saqsi dwarha fuq 2-1-4-4-4-3-7. In-Nimbus għandek servizz eċċezzjonali, għandna nies li ilhom 30 sena jieħdu s-servizz minn għandna. Imma tajb li ngħidilkom għan-Nimbus għandek sistema għalbutek tibda minn 280 euro biss IVA. 280 euro biss ċemplinna fuq 2-1-4-4-3-7 u kun naf aktar. Għaliex? Għax il-benna tal-ilma tan-Nimbus ma jtilek ħadd, hija xi ħaġa li aħna gburin biha. U daw kollha jużaw in-Nimbus iħossu ċertezza li għandhom ilma saħħaħjar. Jiena hawnhekk għandi l-ilma, l-ilma tużaħal kollox għat-te, kafe li trid inti speċjalment għal dawn l-smoothies. Issa jiena għandi smoothie ma mhux smoothie, smoothie hija xarba. Nagħmilha nofs litru ilma hekk jew ftit aktar, silġ, l-arinċ u pitravi. Kull ma tittuha tixal, issinti għandek żewġ programmi għall-smoothies għandek wieħed li jkun smoothie tal-frott artab. U għandek ieħor tal-ħaxix, jien ħanuża tal-ħaxix biex jinħal sewwa u ħanuża taż-żewġ minuti telqet issa. U hekk għandna l-ewwel xarba lesta li hija pitravi u l-arinċ li nissuġġerija li tipprovawha kulħadd, speċjalment dawk li għandhom il-Nutrimix, hija xarba tal-ħbieb. Għaliex? Għax kollox jiġi likwidu. Mela dik hija għandna l-ewwel xarba, hekk sabiħa sabiħa, l-kulur huwa vera joġobni, u issa ħanagħmel ieħor. Ħanagħmel ieħor li forsi niddejqu nagħmluh xarba dan l-ispinaċi. Ma tanti tajba l-ispinaċi. Hawnhekk għandi ftit spinaċi daqs 100 gramma. Qed nuża baby spinach hemmhekk ma jkollokx issa tagħmel weraq tal-oħra. U biex intaffi it-toma ħanuża l-cashew nuts. Ftit cashew nuts hekk. Ħatoqtol it-toma li inti ma toġbokx. Magħha ħanuża tuffiħa ħadra għattawha ftit. Mela għandna t-tuffiħa ħadra, spinaċi u għandna il-cashew nuts. Ftit silġ. T-tuffiħa ħadra ma l-cashew nuts mur tajjeb ħafna. U l-spinaċi ħadd titfiha kollha, ma tanti tajba saħħitna dejjem għal daw kollha li tajba lihom. Inti taf x'inhu huma l-ingredjenti tajbin għalik. Jiena nħoss li dawn huma tajbin għalija, allura jekk huma tajbin għalik ukoll tista' tużhom. Hawnhekk mela nerġgħu għandna l-ispinaċi u t-tuffieħ u ħanuża ta' żewġ minuti. Għandna xarba oħra lesta, noħogost nara d-dur u taqat il-magna 32,000 dawra fil-minuta u tipprovdi li di xarba hekk pjaċevoli biex tħares lejha l-kulur u anka it-toma. Hawnhekk issa ħnagħmlu xarba oħra li hija ħafna favorita ta' ħafna minna. Hawnhekk għandna it-tzunnarija, tzunnarija li jiena
toġobna ħafna mal-larinċ, nqattaw biċċiet. Daw hekk inti tkun fuq dieta, tista' tagħmel ġurnata jien ngħidu tikol ikla waħda u l-komplament dejjem tieħu dawn l-smoothies, wieħed mhux bħal ieħor u tieħu gost itvarja min ħin għal ieħor minn ġurnata l-oħra. Hawnhekk għandna l-larinċ, karotti u din id-darba ħnużaw biċċa ginger. Issa ginger il-gost tiegħek kemm tħobb inti joġobni ħafna ħana minn naqa' mhux ħażin. Issa mid-daqs pulzir u ħanuża ftit silġ. Ftit silġ hekk. Naqra ilma tan-nimbus. Ilma qatt ma jonqos, l-ilma huwa importanti. U dawn huma xarbit tajbin li se jfriskawk fi żmien tas-sajf. Kollok ilma tajjeb, frott tajjeb. In-Nutrimix qed tagħmilek l-ismuti kif tixtieq. Inti tajjeb, allura ma jkun qed jonqsok xejn. L-għodda u l-prodott huwa importanti ħafna saħtek. Illum qed nieħu gost nagħmlilkom dawn l-smoothies, daw ix-xarbiet hekk tajbin. Jien għalija u hija xarba aktar minn kollox. Hija xi ħaġa li noħdu gost bihom u nirrilassaw nofrom il-familja tagħna. Ħa nagħmlu l-aħħar wieħed issa. Għandna wieħed nista' nuża ħanka għal kif inqum għax ħnuża l-linseed. L-linseed hawnhekk hekk nitħnu waħdu wkoll jiġi trap, importanti li nitħnu. Li kuk tfajt l-ingredienti l-oħra xorta kien jindaħan, imma rrit norikom kemm jindaħan sabiħ. Issa dak jiena nixtieq ngħidilkom ħafna affarijiet fuq f'daw il-programmi li ġejjin. Għax nista' nuża ħanka fil-insalata meta jkun mitħun. Imma mhux illum illum komplu għaddejjin b'dawn l-smoothies għandi l-linseed, biċċa ginger, banana u ħanna nagħmel ftit karfus. Zok tal-karfus tajjeb. Għattaħu biċċiet. Il-karfus ta' jidil ixtoma fih, imma bil-banana u bil-linseed u bil-ginger ħat intilef, imma l-karfus ta' jibqa' saħtek. Għaliex le, użah. Ftit ilma. Ilma tan-nimbus. Lest ukoll. Ftit silġ. U xarba oħra. U daw ix-xarbiet tista' tihom anke tfal, eh? Minn hemm problemi ta' xejn. Kollox naturali għandna. Fraqna, żewġ minuti. Hawnhekk għandna x-xarba tal-banana u l-karfus. Li naħseb hemm ħafna kurzita fuqha, imma nista' niggarantilek li bil-linseed u bil-ginger qed noħolqu xarba pjaċevoli. Ftit silġ, ftit ilma tan-nimbus u dawk huma x-xarbiet tagħna llum. Hawnhekk għandi d-dixx fis-sigvaper, sajjertu fir-riċipjent, sajjertu nofsajran bil-għatu magħluq. U nofsajra blatu miftuħ tal-kontentu u dan huwa r-riżultat. Riżultat vera sabiħ tajjeb. Ħafna ikla lesta kemm isservija. Illum dak kien kollox, nisperaw li kontu hemmhekk u kellkom xi idea li jogħġbitkom, speċjalment daw tax-xarbiet sbieħ li għamilna. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li segwejtuni, nirringrazzja l Big Fresh tal-mosta xejx il-frott, il-Konis fix-xop tal-ħut, Stone White Meat Emporio qed tiġi ċul-laħam tal-imġar, il-Good Health, l-Iskot Supermarket ma' Malta kollha, il-World Marketing, il-Flash, il-One u daw kollha li jgħinu nintella l-programm. Il-George, il-Josette, il-Jake, il-Lisa u kif ukoll il-Trevor. Lilkom li tuni ħafna entużjażmu
U l-kamera people tiegħi li qegħdin hawnhekk, nixtieq nirringrazzjakom immens, imma ma nixtieqx ninsa lil Claire Spiteri ta' kemm qed tagħmlilna ħafna pariri tajbin u tagħmlilna ħafna ġid. Nirringrazzjakom ċemplulna fuq 2-1-4-4-3-7 żommu f'saħħitkom u ikdbuli nħu gosbi.